Strateġija bżonn juża importanti u li se tkompli tixpruna lill-Għawdex u lill-Lawċin. Hekk ġiet diskritta l-istrateġija għall-iżvilupp reġjonali ta' Għawdex u li għandha lan li tkompli tippreserva l-identità u l-karatteristiċi ta' din il-gżira tal-villaġġi. Fl-ewwel intervent ftit mumenti wara li ġie mniedi d-dokument bit-tmien prioritajiet, tkellem Godfrey Swain, iċ-ċermen tal-Forum għal Għawdex u li fih jiġbor l-qdiet ambjentali din l-Art Ħelwa Għawdex, Għawdex u Wirt Għawdex, il-Kamra Awċija tal-Kummerċ, l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu u l-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex u l-Gozo University Group huwa ddeskriva din l-istrateġija bħala kruċjali u li twitti triq il-qudiem għal inizjattivi sbieħ għal Għawdex. Il-preżentazzjoni tal-lum u l-istrateġija l-ġdida kulħadd ħajqbel magħha bla dubju. Hemm affarijiet sbieħ, għanijiet sbieħ, it-tliet għanijiet prinċipali li semmew hawnhekk li huma l-użu tal-art li t-tkabbir ekonomiku jimxi id fit mal-well-being tan-nies u li nifoka fuq l-identità tal-gżira huma kollha għanijiet sbieħ. U nisperaw li dak kollu jiġi implemented. Wara jitkellem il-President tal-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ ta' Għawdex Joseph Borch li tenna l-konsultazzjoni b'saħħitha li kien hemm bejn l-imsieħba soċjali u l-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Roberta Bela. Nista' nikkonferma l-entitajiet Għawċin ġew konsultati fit-tul dwar din l-istrateġija u għalhekk il-viżjoni li qed tiġi ppreżentat dalgħodu hija viżjoni li kellna il-kontribut tagħna fiha u għalhekk ma nistgħux ma nappoġġjawhiex. Joseph Borch laqgħu wkoll il-pjanijiet biex Għawdex ikun l-ewwel parti tal-pajjiż li jkun carbon neutral b'inċentivi għal promozzjoni ta' green buildings, l-elettrifikazzjoni ta' trasport, konnettività b'saħħitha u spazji miftuħa. Huwa semma l-importanza ta' konnettività b'saħħitha għall-Lawċin u anke li f'Għawdex jibqgħu jinħolqu xogħlijiet ta' kwalità. Għamlet l-intervent tagħha wkoll Lara Kallejja, atleta żagħżugħa tal-isparar u li kisbet bosta onuri għaliha u għal Għawdex fil-lob ta' Gersni u li sar fl-Ulju li għadda. Hija nnotat l-impenn tal-Gvern sabiex ikompli jsaħħaħ il-faċilitajiet sportivi fil-Gżira Awċija u l-permezz ta' dan l-investiment multimiljonarju se jkompli jolli il-livell sportiv. It-tlestija ta' ċentru akwatiku u dak sportiv ġewwa Rabat se jkompli jenna lilna bħala atleti, però ma nifqux hemm. Ovvjament hemm il-faċilitajiet tal-korsa ta' xħajma kif ukoll ix-shooting range ġewwa Għajn Melel fiż-Żebbuġ illi dawn jistgħu jiġu immodernizzati. Ovvjament jiena atleta tal-isparar u viżjoni bħal din tatini saħħa akbar bħala atleta. Kull min għamel l-intervent għal kif issa jħares il-qudiem sabiex dak li hemm miktub fl-istrateġija jibda jiġi implementat fil-ġimgħat u x-xhur illi ġejjin.